Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ġieli ħlomt li trabbi xi iljun fant, jew xi ġiraffa d-dar. Immaġina kieku. Imma le, dawn l-annimali ma jistgħux joqogħdu magħna d-dar għax huma annimali salvaġġi u jgħixu fil-ġungla. Inti trabbi xi annimali d-dar? L-annimali li jistgħu joqogħdu magħna d-dar insejħulhom annimali domestiċi. Żiżi u sħaba qed jaraw dokumentarju dwar l-annimali. Fih jidhru annimali kbar, annimali inqas kbar u anki annimali ċkejknin. Nunu jgħid lil Żiżi li vera jixtieq ikollu annimal domestiku biex irabbih u jieħu ħsiebu. Tetu għandu idea. Jgħid lil Nunu li jmissu jrabbi l-junfant żgħir. Nunu qed toġbu l-idea li jrabbi l-junfant fid-dar. Kika tistaqsi lil Nunu fejn se jżommu lil dan l-junfant fil-kamra tas-sodda, fil-kċina, fil-ġnien. Żiżi tgħidilhom li l-junfant huwa annimal li jikber ħafna u mhux lakemm tgħid iżommu fid-dar. Mela tridx ngħidu ftit lil Nunu jażel x'annimal jista' jrabbi fid-dar. Ejja naraw ftit. Għandna iljun, kelb, ġiraffa, fekruna, qattusa, zebra u fenek. Liema annimali minn dawn taħsbu li jistgħu jgħixu fid-dar? L-iljun, il-ġiraffa u z-zebra il-koll annimali tal-ġungla. Huma annimali li jikbru ħafna u diffiċli biex iżommhom fid-dar għax ikunu ta' periklu għalik u għal ta' madwarek. Mela l-iljun, il-ġiraffa u z-zebra inħalluhom jgħixu fil-ġungla, la mhumiex annimali domestiċi. Nunu jista' jrabbi wieħed minn dawn. Xi kelb żgħir, xi qattusa ferriħija, xi fekruna ċkejkna jew xi fenek gustus. Tajt li ma se jażel li jrabbi Nunu. Tafu semmu li xi annimali domestiċi? Dawn jistgħu jkunu xi kelb, qattus, fenek, fekruna, asfur, jew anke xi ħuta. Tridux nippruvaw nilagħbu logħba jisimha ħaġa moħġaġa. Araw, jiena ser ngħidilkom frażi u biha intom tridu tippruvaw taqtaw l-annimal misterjus minnu. Tlaqna. Żewġ tajnejn u 4 saqajn. Għandha demb u tagħmel miaw, miaw. Isa, tajt? Ekku, qattus. Ara, din il-qattusa tiegħi jisimha Pina. Pina għandha 5 xhur u peress li għadha żgħira insejħula Ferħ. Pina hija bajda u sewda u għajnejha huma ħodor. Bejnietna, Pina m'għandix kwiet, tgħid kemm tħobb tiġri u tħobb tilab, tħobb titfisset, torqod u anke tiekol. Importanti li niftakru li l-annimali li għandna magħna d-dar huma bħalna, irridu jikbru. Mela lekk importanti li nieħdu ħsiebhom sewwa u li ntuhom x'jieklu u x'jixorbu. Qattus! Kelb! Fekruna! Fenek! Annimali domestiċi. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra